Sa ftit ta' xurilu in-niċċa ta' San Pawl li hemm fuq is-saqajja fir-Rabat kienet fi stat ħażin ħafna, iżda llum il-ġurnata tinsab fi stat qrib ħafna għal kif kienet meta tlestiet 3 sekli ilu. Dan wara proġett ta' restawr illi ħa xhur biex tlesta u li ġie finanzjat mill-Aġenzija Komunità Malta. Il-perit Claude Borch illi mexxa r-restawr spjega li wara dan ix-xogħol kien hemm tim illi ħadem flimkien fosthom ir-restawraturi u s-sovrintendenza tal-wirt kulturali. Spjega li l-ħsara fil-ġebla kienet kbira, fili miftuħa u ilma dieħel mis-saqaf. Enfasizza li kemm jista' jkun inżamm l-oriġinal. Pereżempju Kaptell bidilna biss il-parti letterment deteriorata, il-pija kollha żammejnija l-istess, ix-xogħol sar tajjeb ħafna, irdu nkunu ċerti li dak ir-restawr jirrifletti dak li kien hemm oriġinali, konna fortunati li kien hemm parti deteriorati ħafna, imma l-istess tip ta' Kaptell, per esempio, nsibuh in-naħa l-oħra li kien jgħid stat li stajna nifhmu aħjar. Anka, per esempio, l-arma, per esempio, kienet stat ħażin. L-arma stajna wkoll intervjenu għaliex sibna dokumentazzjoni mhux ħażin tal-passat, per esempio, u rnexxinna nibnu l-elementi nieqsin. Il-perit Claude Borch spjega li anke fuq ġewwa tan-niċċa fejn hemm riljef kbir ta' San Pawl fiċċew li l-ilwien ikunu l-oriġinal wara li bil-galbu neħħew saffi tal-wien oħra. Ix-xogħol kien jinkludi wkoll dawra tajba lill-aperturi tal-injam u l-kanċelli tal-ħadid li hemm fin-nofs tan-niċċa li hi proprjetà tal-Arċikonfraternità ta' San Giuseppe tar-Rabat. Is-segretarju Adrian Zara spjega li n-niċċa bniet fl-1727 u nhar it-2 ta' Settembru 1798 qudiemha nġabret ġemgħa kbira ta' Maltin biex titlob il-protezzjoni ta' San Pawl qabel bdew l-irvellijiet kontra l-Franċiżi. Hawnhekk bdew l-irvelli fir-Rabat u l-Imdina kontra l-Franċiżi u nġabru hawnhekk ukoll għall-protezzjoni lejn San Pawl. Wara żmien jingħatu ukoll ħareġ dmuħ minn din ix-xbija minn għajnejn San Pawl u kif ukoll fl-1974 din l-inniċċa għaddiet l-Arċikonfraternità minn Nobli Alexander Apa Bologna. Hawnhekk din in-niċċa baqgħet parti mill-istorja tar-Rabat, kull sena tinfetaħ għall-imnarja u jsir il-konċert mill-banda lill-Adam quddiem din l-istess niċċa. Is-Sur Zara ara fil-kontribut illi tal-Kunsill Lokali tar-Rabat biex sar dan il-proġett.